Bejn il-ġimgħa 6 u l-ħadd 15 ta' Settembru se tiġi organizzata l-Malta Pride Week b'att attivitajiet ċelebrattivi li wkoll se jfakru l-20 anniversarju tal-ewwel attività li saret għal dan il-għan. L-Allied Rainbow Communities l-organizzaturi tal-Pride f'Malta spjegaw fi stqarrija li l-attivitajiet ta' din is-sena huma aktar minn sempliċement okkażjoni biex in-nies jingħaqdu jiċċelebraw id-diversità tagħhom. It-tema ta' din is-sena se tkun waħda speċifika fl-okkażjoni tal-anniversarju fuq żewġ diċenji, iżda b'mod partikolari fl-aħħar 11-il sena fejn seħħew l-akbar avvanzi u nkisbu l-ikbar drittijiet f'pajjiżna. Għal dan il-għan ukoll se jitfakru daw kollha li ħadmu biex f'Malta wasalna fl-ogħla livell anke skont l-indiċi tal-ILGA Europe. Minkejja dan l-organizzaturi qalu li xorta jibqa' jkun hemm persuni LGBTIQ+ li jiġu buljati jew saħansitra imkeċċija minn darhom. Il-Malta Pride March se jsir is-Sibt 14 ta' Settembru u jibda fis-6 ta' filgħaxija minn Pjazza Tritoni segwit b'kunċert miftuħ fi Pjazza San George fil-Belt bis-sem ta' talenti lokali u internazzjonali. Il-Gvern ukoll qed jappoġġja l-avvenimenti permezz tas-Segretarjat Parlamentari għar riformi u l-Ugwaljanza fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Aktar tarif jista' jinkiseb fuq is-sit uffiċjali maltapride.com.